Is-sit awtorevoli CNN faħħar il-Programm Malti taċ-Ċittadinanza b'Investiment, magħruf aħjar bħala dak tal-IIP. F'rapport dwar il-benefiċċji ta' dawn it-tip ta' programmi intqal kif il-programm tal-IIP li issa kważi wasal fit-tmiemu iħaddam proċess rigoruż ta' skrutinju u huwa wieħed mill-aktar b'saħħtu fl-Ewropa kollha. Is-sit ikkwota lill-uffiċjal ta' Henley & Partners, Dominic Volek, li kienu l-konċessjonarji ta' dan il-programm. Volek jgħid li l-proċess ta' skrutinju li jħaddan l-IIP huwa maqsum f'erba' stadji differenti. Spjega kif 25% tal-applikazzjonijiet għal dan il-programm ma ġewx aċċettati, hekk kif il-Gvern Malti għad attent ħafna lil min jilqa' fih danu. Ir-rapport tas CNN jispjega wkoll kif il-mod eċċellenti ta' kif Malta kkontrollat il-pandemija COVID-19 tista' tattira aktar persuni lejn il-programm ta' residenza ġdid li jista' jkollu pajjiżna. Intqal ukoll kif f'ċirkostanzi ta' pandemija aktar investituri u persuni li jgħixu f'pajjiżi kbar qed ifittxu pajjiżi bħal Malta bħala alternattiva. Studji juru li bejn Jannar u Ġunju ta' din is-sena l-interess f'dawn it-tip ta' programmi spara l fuq bi kważi 50%. Ġimgħat ilu, il-Gvern ħabbar programm ta' residenza ġdid li ser ikun qed jieħu post il-programm ta' ċittadinanza b'investiment. Ewlenin fost in-neċessitajiet li jġib miegħu il-programm ġdid ta' residenza huwa l-fatt li min ikun ilu joqgħod biss Malta minn tal-inqas sena ser ikun eliġibbli li japplika l-ċittadinanza Maltija. Dan apparti li persuna ma jistax japplika għal residenza Maltija qabel ma jkun għadda minn proċess rigoruż ta' skrutinju, saħansitra aktar b'saħħtu minn dak tal-IIP u li jikseb informazzjoni kollha fuq l-individwu u l-passat tiegħu.